Grupp ta' persuni mill-vant tal-Ewropa reġgħu bdew jidhru max-xatt ta' San Pawl il-Baħar iqarqu bin-nies blob tal-azzart illegali b'mod speċjali b'hekk imsejħa Cups and Ball Magic Trick. Il-logħba tikkonsisti fi grupp ta' persuni miftema bejniethom li jippruvaw jikkonvinċu l-oħrajn biex joħorġu karta tal-50 € u jieħdu dak kollu mill-għawb jekk jaqtaw fejn ikun il-ballun moħħbi taħt waħda mit-tazzi biex iħajru aktar lil dak li jkun persuni oħra miftema mal-lagħba wkoll jibdew joħorġu ammonti ta' flus biex bekk is-somma li tista' tintrebaħ tkun waħda kbira u tattira aktar l-interess. Hemm dubju wkoll dwar jekk il-flus maħruġa mill-irġiel parti minn din l-organizzazzjoni u mhix folozz. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegawna kif fil-każ li seħħ fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kien hemm organizzazzjoni ta' mill-inqas 5 minn nies miftema u involuti f'din l-attività legali. Din mhix l-ewwel darba li persuni daru jmexxu organizzazzjonijiet simili biex isir il-lob tal-azzart fil-pubbliku. Tantu hekk li f'Lulju tas-sena li għaddiet żewġ persuni, wieħed mill-Maċedonja u Rumen, ġew deportati wara li nqabdu jmexxu l-istess logħba legali fil-belt. Iżda din id-darba l-grupp ta' San Pawl il-Baħar jidher iktar organizzat, kif minn batenna r-ritratt spjega li madwar 100 metru bogħod minn fejn kien qed isir il-lob tal-azzart intlemħu żewġ persuni, wieħed fuq ix-xelluk u ieħor fuq il-lemin, jitkellmu flimkien permezz ta' sistema ta' komunikazzjoni mqabbda bejniethom. Aktar minn hekk dawk li batulna l-informazzjoni għamlu wkoll rapport il-pulizija li waslu fil-post xi ħin wara. Madankollu, kważi immedjatament ma' il-pulizija tal-qum il-lassa, il-lagħba sparixxew mill-post. Is-suspettu li l-istess organizzazzjoni għandha wkoll persuni għassa fl-inħawi tal-assa tal-pulizija li jikkomunikaw mal-membri l-oħra tal-organizzazzjoni malli jindunaw li l-pulizija qed jaġixxu fuq rapport dwarhom jew inkella li jista' jkun li jgħaddu minn hemm fuq xi rapport ieħor.